Kienet aħbar li ħasdet pajjiż. Tifel ta' sena tilef ħajtu f'karozza fil-parkeġġ tal-isptar Mater Dei. Żewġ ġenituri, it-tnejn professjonisti fil-qasam tas-saħħa, sabu ruhom quddiem l-ikraħ xenarju fil-ħajja ta' ġenitur, it-telfa tal-ulied. Mal-mument li l-kmamar tal-aħbarijiet ħarġu l-aħbar bdew il-kummenti. Fost il-mewġ ta' soba klim li jaqta' aktar minn xafra, b'ġudizzi u insulti. Klim li fuq skrin ma jfisser xejn, imma f'realtà jħalli marka fonda f'min jaqrah. L-aktar fost dawk li qed jgħixu din id-disgrazzja li ġiet fuqhom bħal sajjetta fil-bnazzi. L-għada fil-jum dinji tas saħħa mentali, jum li fakarna fl-importanza li nieħdu ħsieb l-emozzjonijiet ta' xulxin. Tkellimna mal-psikologu Nicolas Briffa u staqsejnieh dwar dawn ir-reazzjonijiet fuq il-medja soċjali meta l-fatti ta' traġedja lanqas biss kienu għadhom stabiliti. Persuna li qiegħda propju f'dik iċ-ċirkustanza tista' terġa' taqra diversi kummenti u bħal meta persuna qed tħossha bullied, minn persuna oħra, għandek dan il-baraxx ta' kummenti li qed jidħol fil-ħajja fil-moħħ tal-persuna qed jiġġudika, qed jgħaddilha il-ġudizzju tagħha u allura l-effetti jistgħu jkunu varji, speċjalment effetti fuq is-saħħa mentali. Il-psikologu saħaq li ħafna drabi dawn il-kummenti jkunu frott nuqqas tarfien jew ta' empatija. Apparti nuqqas ta' empatija, ma naħseb kultant hija wkoll ir-responsabilità li ma napprezzawx il-fatt li dak il-kumment li jiena ngħaddi għandu responsabilità kbira u ħafna nies illum jaħsbu li għax għandhom kont fuq il-Facebook jew fi kwalunkwe pjattaforma għandhom id-dritt jgħidu dak li jridu. Il-każ ta' din il-familja fetaħ beraħ id-diskussjoni dwar ir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna meta nikkummentaw online għaliex il-libertà tal-kelma ma tfissirx li tikteb li jiġik f'moħħok bla ma tqis l-effett fuq ħadd ieħor. Il-kummenti waslu għal kundanna ta' bosta fosthom ta' nies imġarba, nies li daqu l-imrar mhux biss ta' telfa ta' persuna żgħiża lihom imma wkoll ta' dawk li nfexxew jiġġudikawhom bla ma kienu jafu l-istorja. Il-portal ta' TVM News kien min tal-ewwel li waqqaf is-sezzjoni tal-kummenti fuq il-paġna ta' Facebook dwar l-artiklu relatat. Fuq kollox il-psikologu Briffa appella biex fil-jum dinji dwar is-saħħa mentali niftakru biex inżommu f'moħħna kif qabel ma nikdbu kumment naħsbuha darbtejn u qabel nitkellmu niftakru li wara kull aħbar hemm persuna bħalna b'qalb, bidbatija u bidritt għal ħnina.